Il-festi pubbliċi li jaħbtu fit-tmiem il-ġimgħa se jerġgħu jingħataw lil ħaddiema fi żmien li ġej. Dan hekk kif kienet wiegħda elettorali ta' dan il-gvern li issa l-ekonomija hija b'saħħitha, il-ħaddiema jerġgħu jingħataw il-festi pubbliċi li jaħbtu fit-tmiem il-ġimgħa biex bekk igawdu aktar ħin flimkien mal-familja tagħhom. Il-Ministru tal-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza Helena Dalli saħqet li issa għaddejjin id-diskussjonijiet biex jintlaħaq ftehim fuq kif se titwettaq din il-wiegħda. F'dawn il-mitjum kellna diskussjonijiet intensivi ma' sħab soċjali kollha, ma' l-unions tal-ħaddiema, ma' l-unions tal-employers fejn hemmhekk qegħdin niddiskutu il-kif, mhux il-jekk, għaliex din hija kif semmejtlek wiegħda elettorali tagħna li rridu inwettquha allura issa għaddejjin b'dawn id-diskussjonijiet ħalli naraw il-mod kif l-aħjar jiġu introdotti lura dawn il-btajjel. Is-Segretarju Permanenti Joseph Camilleri qal qed isiru wkoll diskussjonijiet biex fi żmien li ġej jiġi introdotta bozz ta' liġi li riforma kompletament il-liġi tax-xogħol. Huwa saħaq li l-liġi tax-xogħol f'pajjiżna hija waħda antikwata u li ma tirriflettix il-bżonnijiet tal-ħaddiema fid-dinja tax-xogħol tal-lum. Camilleri spjega aktar x'tibdil wieħed jistenna jara fil-liġi l-ġdida. M'hemmx kundizzjoni tax-xogħol li ma eżaminajniex biex inkunu nistgħu naraw kif din tista' jekk għandix tinbidel, jekk għandix tibqa' kif inhi, ma nistax naqbad wieħed biss hemm il-leave, hemm is-sick leave, hemm il-fatt ta' kif wieħed jirreżenja mix-xogħol, kemm wieħed għandu kif għandu wieħed għandu x'jingħata kuntratt tax-xogħol jew le bil-miktub. Id-diskussjonijiet li għaddejjin bħalissa bejn il-Gvern, l-imsieħba soċjali, il-unions tal-ħaddiema u min iħaddem huma kruċjali biex fil-waqt li l-ħaddiema jieħdu lura l-festi pubbliċi u jkollhom liġi ġdida li tissalvagwardjhom fi żmien li ġej, jintlaħqu wkoll il-bżonnijiet tal-azjendi u xogħlijiet differenti.